Minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent, il-Gvern se jibqa' jagħti priorità lill-qasam soċjali, tantu hekk li l-budget għas-settur soċjali għas-sena d-dieħla se jkun rekord ta' kważi 2 biljun euro. Dan qalu il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon fil-Parlament waqt id-diskussjoni tal-estimi ta' dan il-Ministeru. Il-Ministru Falzon sostna li l-budget għas-sena d-dieħla għandu ruħ soċjali u se jkun qed iwieżen lill-familji permezz tal-miżuri imħabbra. Il-Ministru għall-Politika Soċjali semma li għall-kontra ta' gvernijiet nazzjonalisti il-pensjonijiet qed jiżdiedu sena wara oħra. In-nefqa fuq dak li huwa il-benefiċċju fuq il-pensjonijiet tela xejn anqas minn li 800 miljun euro. Qed nitkellem biss fuq dak li huma pensjonanti. Jekk magħhom noddu il-benefiċċju l-oħra illi ħajjieħdu kifet fil-bidu hemmhekk qed nitkellmu fuq 1.2 biljun euro. Apparti il-pensjonijiet, il-Ministru Falzon semma wkoll it-tfal fosthom fil-kuntest tal-iskema 9. Minn din is-sena stess diġà bdejna inwettqu dak li għedna fil-manifest u min veru għandu l-bżonn mhux irid jażel bejn photocopies, uniformi, lunch fl-ofsinhar, imma se jista' ikun intitolat għal miżuri kollha illi jaqgħu taħt skema 9. U għafakkar li dan qed isir mingħajr ebda żieda f'xi taxxa jew bl-introduzzjoni ta' xi taxxa ġdida, semma fost l-oħrajn il-miżura ta' 600 miljun euro sabiex il-prezzijiet tal-enerġija jibqgħu stabbli. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul semma l-emendi li għamel il-Gvern fil-liġi għat-tfal. U kien dan il-Gvern wara li kienet ilha 20 ta' snin, 30 sena fuq l-iskaffa u ħadd mandenja ruħu jaqbad il-barri minn qrunu u jagħmel reviżjoni ta' din il-liġi. Huwa qal li din il-liġi tinkludi fost l-oħrajn rapport obbligatorju meta professjonist jara li jkun hemm abbuż fuq minorenni. Min-naħa tagħha id-deputat Laburista Amanda Spiteri Grek semmit iż-żieda fil-pensjonijiet u d-differenza minn żmien il-Gvern Nazzjonalista. Ejja ma ninsewx illi kien hemm żmien meta taħt Gvern Nazzjonalista għajla kienu il-pensjonanti jieħdu iż-żieda tal-kola sħiħa. Amanda Spiteri Grek semmit ukoll iż-żieda fil-Carers Grant li telet għal 4,500 euro għal dawk li jieħdu ħsieb lil uliedhom adulti b'diżabilità severa. Id-deputat Michael Farrugia semma id-differenza bejn Gvern Laburista u Gvern Nazzjonalista fi żminijiet ta' kriżi. Aħna għax jinteressana l-persuna, għax jinteressawna l-familji, għax jinteressawna l-negozji, għax tinteressa l-industrija, għax irridu iktar nibqgħu kompetittivi, il-kontijiet molewx. Id-deputat Krista Ġus tkellem dwar kif dan il-budget joffri s-serħan il-moħħ. Budget mimli miżuri soċjali li jaħseb kulħadd, budget li jkompli juri l-poplu tagħna li għandu gvern li jmexxi bruħ soċjali, li jagħti serħan il-moħħ lill-poplu, li se jkun hemm dejjem sabiex jagħti l-appoġġ neċessarju f'kull żmien anke fl-aktar żminijiet diffiċli. Min-naħa tagħha id-deputat Davina Sammut Ħili iffukat fuq ruħ soċjali ta' dan il-Gvern. Żieda ta' 160 miljun euro fuq is-sena l-oħra. X'differenza? Gvern Laburista jerfa' il-piżijiet u jkompli jinvesti fil-politika soċjali filwaqt li fi żminijiet passati kienu jkunu il-familji tagħna li jġorru dan il-piż.